shepherd, I'll walk with him always. He leads through green pastures, I'll walk with him always. Always, always, I'll walk with him always. Always, always, I'll walk with him always. The Lord is my shepherd, I'll walk with him always. He leads through green pastures, I'll walk with him always. The Lord is my shepherd, I'll walk with him always. He leads through green pastures, I'll walk with him always. Always my shepherd, I'll walk with him always. Always green pastures, I'll walk with him. Jien Sister Teresa nsellim lekun il-eka l-programm ieħor Fej Tagħmar Mallem, il-paċi miegħek. Insejħu Trinità Qaddisa fostna fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Eżis semmija, nixtieq infakkarkom li l-iskop li qed nagħmlu l-Lectio Divina u wieħed x'inhu li niskopru iktar lil Ġesu, nidħlu iktar fil-fond fl-għana tal-imħabba tiegħu għalina, bilan li mbagħad aħna nagħtu r-risposta tagħna illi nagħmlu bħalma għamlu d-dixxipli nimxu warajh. Illum Mark qed itina aspett ieħor tal-identità ta' dan Ġesu. Ġesu li jfejjaq. Ġesu li tiġih kompassjoni, tiġih ħniena, imiss lil wieħed lebrus u jfejqu. Ekku Ġesu li jfejjaq. Nafu li l-fejqan kien sinjal tal-preżenza tas-Salt Natalla. Nitolbu biex din il-kelma llum tmiss il-qalb tagħna, titrasformana u tfejjaqna. Nibdew ir-riflessjoni tagħna billi naqraw is-silta mill-Vanġelu ta' San Mark, kapitlu 1, versi 40 sa 45. F'dak iż-żmien resaq fuq Ġesu wieħed imġiddem jitolbu bil-ħerqa. Inxteħet għal-kubteħ qudiemu qallu, jekk trid tista' tfejjaqni. Imqanqal mill-ħniena Ġesu, mettidu fuqu, messu u qallu, irrid, kun imnaddaf. U minnu fih il-ġdim mallu, u ġismu ndaf. U widbu bisħieħ, batu malajru qallu, qis li ma tajt xejn il-ħadd, iżda mururi ruħek lill-qassis u għamel l-offerta tiegħek kif ordna Mosè biex tkun ilhom ta' xhieda. Iżda dak, meta telaq, beda jxandar ma' kullum kienu jxerret l-aħbar, hekk li Ġesu f'ebda belt ma seta' iżjed jidħol bid-der, imma kien jibqa' barra fil-kampanja u kienu jmorru ħdejh nies minn kull imkien. Ekku nixtieq eżis semmija nibdew ir-riflessjoni tagħna billi nippruvaw l-ewwel nett nifhmu xi ftit il-kundizzjoni tal-lebbra. Il-marda tal-lebbra jew tal-ġdiem kif insibuha aħna illum ġiet ikkontrollata mill-mediċina. Imma fi żmien Kristu kienet l-aktar marda li twerwer lin-nies. Mhux biss għax kienet ħalli effetti tal-biża' fuq il-ġisem, imma għax kienet marda li tittieħed malajr. Għalhekk kien hemm liġijiet ħorox kontra daw l-imsejkna li kienu jimirdu biha u kellhom iħallu djarhom u jmorru jagħmlu ma' oħrajn morda bl-istess marda x'imkien il-barra mill-bliet u l-irħula. Dan kollu kien isir sintendi f'isem il-ġid komuni. F'ismin Ġesu kienet sitwazzjoni eżistenzjali ta' diversi persuni, marda tal-ġilda li tisfigura u tkerraħ lill-persuna li tbeżza, tersaqx lejha dik għax tittieħed. Mela għandna s-sitwazzjoni ta' dan il-bniedem illi minħabba fil-qagħda tiegħu huwa esklus, maqtuħ għalih. L-ewwel nett dak milqut minn din il-marda miskin kien jħares ħafna bl-ikraħ lejh innifsu, kien prattikament meta jħares lejh innifsu qis li d-dinjità tiegħu spiċċat. Hija marda bla tama, jien spiċċajt għal dejjem, marda
li teskludi lil persuna mhux biss mis-soċjetà imma tiġi maqtuħ mill-eżistijak, maqtuħ minn dak li jtik identità u tħossu kważi wkoll maqtuħ minn Alla għax inti maqtuħ mill-poplu tal-Alla. Dal-Lebrus hekk kien qiegħed f'sitwazzjoni illi hija hopeless. Il-terminu li jintuża lihom kien the living dead. Bħalli kieku mejjed dan, m'hemmx tagħmel. Dik hija sitwazzjoni ta' dan il-bniedem, the living dead. Imma dan il-Lebrus kuraġġuż x'għamel? Jersaq fuq il-mulej Ġesu u din ġejja xi ħaġa straordinarja għax dan ma seta' jersaq lejn ħadd. Mela tajjeb li hawn nistaqsu lilna nfusna biex ngħidlek x'ġiel lil dan il-bniedem jersaq lejn il-mulej Ġesu. Naturalment, nistgħu nifqu fuq il-bżonn tiegħu iva, imma naħseb li jekk nifqu fuq hekk biss hux vera nkunu qed nagħmlu żball, irridu nifqu ukoll fuq il-fatt li dan il-bniedem donnu kellu l-intuizzjoni li l-mulej Ġesu se jilqgħu, għax il-mulej Ġesu kellu dritt bis-saħħa tal-liġi li jgħidlu ersaq lem, intri tkun ċertu distanza minni qed tagħmel ħażin. Pero dan il-Lebrus li forsi qabel ma marat min jaf kemm sema li Ġesu fejjaq nies oħra, allura imqanqal mill-fidi irriskja, resaq fuq u jitolbu bil-ħerqa, fil-fatt inxteħet arkub teħi qudiemu. Jien dil ħaġa tmissli qalbi ħafna dall-attaġġjament, dill-attitudni għaliex jien nara din fil-fqar. Hija attitudni ta' xi ħadd li jaf li hu fil-bżonn, li jaf li għandu bżonn jittallab, li għandu bżonn jitlob bil-ħerqa, li għandu bżonn ukoll jinxteħed arkub teħ. U qed ngħidha din għaliex kultant aħna din ir-realtà ma tantx inkunu konvinti minnha, inkunu konvinti forsi f'moħħna li aħna midinbi, però ma nkunux konvinti minnha fil-konkret. Infakkarkom f'dik is-silta sabiħa ħafna ta' Xmun il-Fariżew u dik il-mara midimba pubblika li ma nafux kien id-dnub tagħha, imma li daħlet fl-ikla. Xmun il-Fariżew kien il-bniedem rispettabbli, fil-fatt nafu x'jismu, eċċetera, stiednu għall-ikel. Il-mara midimba kienet il-persuna mhux rispettabbli. Imma l-mara midimba kienet taf li għandha bżonn tal-ħniena tal-mulej Ġesu. Xmun il-Fariżew dil ħaġa forsi kien jafa b'xi mod, jaf li għandu bżonn il-ħniena talla u daqshekk. U kultant aħna eżis semmija jew it-tentazzjoni naħseb kbira tagħna hija li nkunu fil-pożizzjoni ta' Xmun il-Fariżew. B'xi mod naf li għandi bżonn lil Ġesu, naf li jiena midneb midimba, però fil-konkret b'mod eżistenzjali il-ħaġa minix konvint minnha. Din hija xi ħaġa li tmissli qalbi ħafna ta' dan il-bniedem li huwa wieħed mill-anawin foqra fl-ispirtu, mhux biss materjalment u għalhekk Ġesu jgħid il-fqar jidħlu fis-saltna ta' smewwiet. Nitolbu li nkunu fqar, li narfu li għandna bżonn il-mulej Ġesu profondament. Dal-bniedem jaf li għandu bżonn il-mulej Ġesu. Dil ħaġa konvint minna ċarissima li m'hemmx inkwiet fuqha, m'hemmx ħafna raġunamenti, jaf. U jitolbu din it-talba mill-isbaħ jekk trid tista' tfejjaqni. Li titlob din il-persuna bil-ġdiem huwa fejqan profond ħafna. Hawn maħniex nitkellmu biss minn fejqan fiżiku, imma qegħdin nitkellmu fuq fejqan profond ħafna li jmiss kull dimensjoni tal-ħajja tiegħu biex ngħidlek dak kollu li għandu fuq l-istonku u fuq il-memorja. Dak kollu li jkiddu jekk trid tista' tfejjaqni u l-mulej Ġesu quddiem dan l-atteġġjament, quddiem din is-sitwazzjoni jitqanqal bil-ħniena. Hawnhekk Marku qiegħed jitkellem fuq emozzjoni li hija qawwija ħafna, ħafna qawwija. Ġesu li jħoss dil-kompassjoni li hija verament qawwija, li hija intima u profonda ħafna quddiem is-sitwazzjoni ta' dan ir-raġel li fil-fatt huwa f'sitwazzjoni bla tama, hopeless, imma fl-istess ħin illi jinxteħet arkub teħ quddiemu u jitolbu bil-ħerqa. U Ġesu x'jagħmel? L-Evanġelista jgħidilna 3 frażijiet
L-ewwel nett Ġesu imitt idu fuqu. It-tieni Ġesu imissu u t-tielet Ġesu ikellmu. Irrid kun imfejjaq, kun imnaddaf. Mela l-ewwel nett Ġesu imitt idu fuqu. Meta Ġesu jmitt idejh, ifisser li qiegħed jgħin qiegħed jagħti sosten lil xi ħadd li qed jereq. Insibu l-istess kelma tal-mulej Ġesu qiegħed jimxi fuq il-baħar u Pietru jgħidu ħaniġi ħdejk. Imbagħad iħares lejn il-mewġ dan jaħbad jereq u Ġesu imitt idu. L-istess kelma eżatt. Mela xi ħadd qed jereq u Ġesu imitt idu. X'jagħmel iktar il-mulej Ġesu? Imissu. Nixtieq li nifqu ftit fuqha din. Dan ir-raġel min jaf kemm għaddew snin li ħadd ma messu, li ma kienx jaf x'jiġifieri xi ħadd imessu, m'għandux idea, m'għandux din l-esperjenza tal-mess ta' bniedem ieħor, m'għandux għax hu lebbruż. Imma Ġesu imissu. Naturalment, tajjeb li nkunu nafu li meta Ġesu jmissu sar impur, Jiġifieri Ġesu ma setax jidħol fis-sinagoga għal ċertu żmien. Ġesu jikkommetta ruħu meta messu, ma kienitx xi ħaġa bla konsegwenzi personali. Ġesu imissu. His healing touch fil-ħajja ta' dan il-bniedem illi biex ingħajtek turi din l-akkoljenza. Niftakru dal-bniedem b'xi mod kien jaf diġà illi Ġesu se jilqgħu mhux se jkeċċih, mhux se jinvoka l-liġi għalih, imma ħajurih akkoljenza u jgħidlu irrid kun imnaddaf. Eżis semmija, nirriflettu ftit hawn fuq il-ħniena profonda tal-mulej Ġesu, kif jgħidilna l-Papa Franġesku. Il-mulej Ġesu qatt ma jgħejja aħna nejjew niġbaw niddejqu, imma hu ma jgħejjix, ma jiġbax, ma jiddejjaqx. Dik il-kelma irrid jgħidilna dejjem. Aħna nippreżentaw ruħna b'ċertu dubju, b'ċertu dewmien mhux vera? Xi ġmiel jekk trid mulej, irrid kun imnaddaf. U Marku jgħidilna minnu fih il-ġdiem marlu u ġismu ndaf. Dik il-kelma minnu fih li Marku jħobb juża ħafna fir-rakkonti tiegħu, però f'dan il-każ prattikament Marku jirrakkonta dan il-miraklu bl-istess mod li jirrakkonta tkeċċija ta' spirtu ħażin. Jiġifieri bħalli kieku din is-sitwazzjoni ta' dan ir-raġel imġiddem għandha x'taqsam mal-misteru tal-ħażen fil-qalb tal-bniedem. Allura dak illi l-mulej Ġesu qed jagħmel fil-ħajja ta' dan il-bniedem huwa li qed ifejqu profondament, qed ifejqu minn dak kollu illi jiġiddem il-persuna. Imbagħad hemm xi ħaġa daqsxejn stramba, għax Ġesu iwidbu bisħieħ, jibagħtu malajr u jgħidlu qis li ma tgħid xejn lil ħadd. Stramba mhux vera? Iwidbu bisħieħ. Prattikament, jekk immorru għall-kliem oriġinali, dak li jgħidilna l-Vanġelu huwa illi iwidbu b'ċerta għerra jew b'ċerta deċiżività. Għalfejn? Hemm emozzjoni ġifieri. Mhux qed iwidbu jgħidlu isma' jekk jogħġbok tgħid xejn tal il-ħadd, imma qed iwidbu bisħieħ b'ċerta saħħa il-mulej Ġesu lil dan ir-raġel. Għalfejn dan kollu? Dawn huma mumenti fejn Ġesu juri ċerta emozzjoni profonda biex ngħidlek allerġija kbira fil-mulej Ġesu li jkun magħruf b'mod illi ma jgħinx lil min jarfu. F'kelma waħda semmija, il-mulej Ġesu ma jridx ikun magħruf bħala xi ħadd li jagħmel leġubijiet, jew xi ħadd li jitkellem sabiħ, ma jridx ikun magħruf bħala xi ħadd li tgħid kemm hu sew li nkun ħdejh. Il-mulej Ġesu jrid ikun magħruf bħala dak li jidħol fil-ħmiġ tagħna, jumilja lilu nnifsu kważi ma jidirx biex jilqa' u biex isalva. Hekk irid ikun magħruf bħala dak illi jiddendel fuq is-salib, jiċċekken, jumilja ruħu, jispiċċa fix-xejn. Għaliex? Biex jagħti l-ħajja lili u lilek. Hekk irid ikun magħruf il-mulej Ġesu. U jien u int nixbħuh xejn. Fil-fatt darba Pietru imur isib lil Ġesu li jkun qed jitlob u jgħidlu kulħadd jistaqsi għalik kemm hu sewwa u Ġesu xi jgħidlu.
Ejja nitilqu minn hawn u morru x'imkien ieħor għaliex jiena ma ġejtx għall-popolarità. Mela Ġesu hawnhekk juri biex ingħidlek ċerta allerġija profonda ħafna għal fatti li jista' jkun magħruf b'mod ħażin, b'mod illi mhuwiex hu. U Ġesu fil-fatt jafżaħ b'ċertu gwerra lil dan il-bniedem li fejjaq. Imma naturalment il-ferħ ta' dan il-bniedem ma jistax iżommu għalih. Fil-fatt meta jitlaq jibda jxandar ma' kullum kien u jxerret l-aħbar kif jista' jkun iżomm xi ħaġa bħal din segreta mhux veru. Imma ninnutaw x'kien l-effett fuq il-mulej Ġesu. Is-silta li qrajna llum tispiċċa billi tajt li Ġesu fl-ebda belt ma seta' jidħol iżjed bid-der, spiċċa fil-post tal-lebrus il-mulej Ġesu. Fl-ebda belt ma seta' jidħol bid-der imma kien jibqa' barra fil-kampanja propju fejn kien il-lebrus qabel ma fieq. Imma x'ġara wkoll? Kienu jmorru ħdejh nies minn kullum kien. Il-mulej Ġesu tagħna li jiġbed in-nies leh bil-kliem u bil-emil tiegħu. L-attitudni tal-mulej Ġesu eżis semmija għandha tolqotna ferm. Kif smajna ma nisimgħux kliem ta' stmerrija jew ta' kundanna, imma biss kliem ta' mħabba, ta' ħniena li huma stedina għal konverżjoni, għal fejqan spiritwali. Il-wiċċ ta' Alla huwa wiċċ ta' missier ħanin illi għandu sabar kbir. Għad ħsibt int li qed tisma' dwar is-sabar ta' Alla, il-paċenzja li għandu ma' kull wieħed u waħda minna. Din hija l-ħniena tiegħu u dejjem jieħu paċenzja u jifhimna, jistennina qatt ma jgħajja jaħfrinna. Il-ħniena tal-mulej tista' tagħmel l-art l-iktar nixfa issir ġnien, tista' tagħti l-ħajja lill-lebrus li qiegħed f'sitwazzjoni bla tama. Ejjew niġġeddu mill-ħniena t'Alla, ejjew inħallu lilna nfusna inkunu maħbuba mill-mulej Ġesu, ejjew inħallu l-qawwa ta' mħabtu titrasforma il-ħajja tagħna biex insiru aġenti tal-ħniena tiegħu, kanali li permezz tagħhom il-mulej jista' jagħti l-ilma, jagħti l-ħajja lil min m'għandux. Ejjew nifqu ftit għal silta mużikali li ġib li sem sibt teżor u nħallu l-klim tagħha ixennaqna ħalli nwettqu f'ħajjitna dak li qed tgħidilna. Flimkien inkantaw mulej għand min immur, kliem il-ħajja jinsab fik, int biss fuq din l-art jew fis-skitt ta' smewwiet, mulej tiegħi Salvatur. Nisimgħuha. Klim il
ma jintemx fi żmien bil-mewt. Kull ma għandi nbih u nagħti kull ma jien biex nikseb sewwa dak teżor. Eżis semmija, inkomplu nirriflettu ftit fuq din is-silta sabiħa. Waqt li nsaqsik, min taħseb li hu l-lebrus? Fil-fatt m'għandux isem apposta. Dak il-lebrus huwa jien u int li aħna wkoll bl-istess sfidi rridu nersqu għand Ġesu ngħidulu, mulej, jekk trid tista' tfejjaqni, mulej Ġesu hekk hu l-lebrus li resaq lejk u qallek biex tfejqu inti quddiem din it-talba, quddiem din il-fidi ma bqajtx indifferenti ma ħadd azzjoni u dan għamiltu frott il-kompassjoni tiegħek lejna l-kol. U int din il-kompassjoni u l-ħniena li jurejt missejt lil dak il-lebrus u fejjaqtu u għetlu, iva, irrid kun infejjaq. U mal-fejqaj li tajtu, inti biddiltu ħajtu. Dan il-bniedem li kien marit, ġismu s-saffa, indaf, tajtu lura dak li kien tilef imħabba l-marda tiegħu u reġa' daħal rebbieħ u ferħan fil-komunità. Illum jiena wkoll fisimkom eżis semmija nixtieq bħal dak il-lebrus nersa għand il-mulej u ngħidlu, mulej, jekk inti trid tista' tfejjaqni, jekk trid inti tista' tiftaħ il-qalb tiegħi għall-kelma tiegħek tista' tfejjaqni u tagħtini l-ispirtu qaddis tiegħek, tagħtini l-paċi li tant nixtieq. Iva mulej, jekk inti trid tista' titrasformani u mill-ġdid tagħtini d-dinjità li ħafna drabi nitlef imħabba dnub. Jekk trid u int mulej jien persważa li inti trid, għamel li jiena nisma' din il-kelma ħelwa u ta' kuraġġ tiegħek. Iva rrid, kun infejqa. Kemm jien kuntenta għax naf li inti Alla mħabba, Alla ħniena, Alla mimli modrija u kompassjoni illi qatt mu se tkeċċini minn qudiemek. Għalhekk nitolbok mulej, għatina fuq kollox dan il-moment stess l-ispirtu qaddis tiegħek, mhux biss biex jenna nisimgħu din il-kelma, imma biex inħalluha wkoll tidħol fil-ħajja tagħna. U jiena, fil-waqt li mpoġġi lili nnifsi flok dak il-lebrus, nersa għandek bl-istess sfidi tiegħu u nitolbok il-fejqan mid-dnub, mill-feriti, mill-luġieħ tal-qalb, mill-fallimenti tal-ħajja tiegħi. Fejqan anki fiżiku, psikoloġiku, emozzjonali, anki spiritwali. U inti żgur li tweġiba tkun l-istess tweġiba li tajt lil dak il-lebrus. Iva rrid, kun infejqa. U kif soltu tagħmel, inti missil qalb tiegħi u titrasformani. Nerġa' nistaqsi lilek li smaj din is-silta tal-fejqan ta' dan il-lebrus, x'laqtek minna? X'jiġbidlek l-iktar l-attenzjoni, x'inhuma s-sentimenti li tqajjem fik? X'ġġalek taħseb? Ejjew inħarsu ftit kif aġixxa il-lebrus dan sema li Ġesu qed ifejjaq u għax sema imqanqal mill-fidi resa irriskja u bil-fiduċja talab għal fejqan tiegħu. Ekku, kemm huwa importanti jismih. Aħna nisimgħu fuq Ġesu biex niskopru minnu waqt xi katekeżi jew omeliji. Kemm qed nitkellmu imma u ngħaddu l-kelma dwar Ġesu lill-oħrajn. Speċjalment intom ġenituri biex uliedkom ikunu jafu fuq Ġesu. Ġesu huwa s-Salvatur, ir-raj li jfejjaq lilkom u l-uliedkom. Li jmiss kontinwament il-qalb tagħna importanti li nitalmu kif jgħidilna San Pawl. Il-fidi tiġi mis-smieħ tal-kelma talla. Propju għax sema dan il-lebrus, is-smieħ xettel ġewwa qalbu il-fidi. Kienet l-istess fidi li ġalitu jmur għand Ġesu u kif jgħidilna l-Vanġelu jitolbu bil-ħerqa jekk trid tista' tnaddafni. Ekku l-atteġġjament tal-lebrus
għandu jolqotna lilna l-kol, atteġġjament illi wara li sema ma baqax indifferenti. Aħna xieġrinna kultant. Nisimaw iva pritki u programmi fuq diversi radjijiet li jatuna l-kelma, imma forsi ma nitċaqalqux, nibqaw fejkonna, nibqaw indifferenti, birda qudiem il-kelma. Il-Lebrus le, il-Lebrus sema li jem xaħat li jgħidulu l-Messija in-Nazzarenu li qed ifejjaq. Ekku, ismieħ, nisselfih dik il-fidi li mar jitolbu bil-ħerqa. Kemm importanti li dan l-atteġġjament tal-Lebrus ikun ukoll l-atteġġjament, l-attitudni tagħna li bil-qawwa tal-fidi aħna wkoll kontinwament immorru għand Ġesu, mhux biss meta aħna morda fiżikament hemm faċli tmur għax tħosslu ġieħ, il-mar tiġalek, forsi inti qatt ma tmur għandu immissa għax darek mal-ħajt tmur titolbu. Għandna bżonn naħsbu ftit fuqha din, eżis semmija. Il-mulej nitolbuh ukoll biex ifejjaqna mill-feriti tad-dnubiet tagħna stess. U għalhekk ġieġi wkoll biex ifejjaq il-mart fiżiku, imma aktar u aktar biex ifejjaq il-mart spiritwali tagħna. F'dan l-Evanġelu eżis semmija, il-Knisja tipproklama lil Kristu bħala s-sit dak kollu li jifni lil bniedem, kemm fiżikament kif ukoll spiritwalment. Kristu għandu s-seta fuq kollox, għalhekk il-bniedem li jemmen jaġġel jintefa' f'riġlejh għax jaf li kollox u ta' Kristu u kollox joqgħod għalih. Ekk għamel li mġiddem fil-qari tal-lum. Ekk jagħmel kull min iħossu mġiddem bid-dnub tiegħu, muġuħ bdiqa tal-qalb għax jaf li żbalja serjament. L-indiema, il-mibeda għadnu btitfana f'riġlej Kristu, mhux biss biex jaħfrilna, imma fuq kollox biex jifejjaqna minn din in-natura li dejjem iġġebbidna lejn id-dnub. Possibbli dan, possibbli li flok natura imwaqqa li uritna minn Adam tingħatalna natura divina, natura ta' wliet adottivi ta' Alla nnifsu biex flok dnubiet inwettqu l-emejjel ta' Alla? Possibbli dan? Possibbli iva li mġiddem lil Kristu jgħidlu jekk trid inti tista' tfejjaqni. Kemm sabiħa din il-frażi li toġobni immens. Aħna l-kol spiritwalment li bsin imċerċrin bil-ġrieħi tal-ġdiem fuq ġisimna kollu. Aħna wkoll midinbin u hekk jarana Alla nismurda bil-marda tal-ġdiem imma jitħassarna immensament, ħadd ma jitħassarna daqsu għax ħadd daqsu ma jaf il-verità fuqna nfusna, lanqas aħna ma nafu l-verità fuqna nfusna. Namlu kuraġġ, nersqu għand dan l-ispeċjalista tagħna Ġesu fis-sagrament tar-rikonċiljazzjoni u flimkien ngħidulu mulej. Inti tista' tfejjaq lil irruħi għax bajt ngħix din il-medjokrità ta' ħajja. Nixtieq inħobb u ma nistax. Mal-ewwel intob, mal-ewwel ftit tbatija inħoss vjolenza tiela ġewwa fija. Jekk trid mulej Ġesu tiegħi, fejjaqni. Jekk ikollna ndiema vera, Kristu eżis semmija ifejjaqna mill-ewwel u nduqu dritt il-ferħ u s-slim u s-simpliċità tirrenja fil-ħajja tiegħi u tiegħek. Insellem lilek li kont magħna għal dan il-programm. Il-paċi miegħek.